L-Union tal-Allema qed tisħaq u turi bil-fatti li dak li propona l-Gvern ta' Abela lill-MUT fl-10 ta' Mejju mhux dak illi qed jgħid il-Ministru Clifton Grima. Dan kif fil-waqt li Grima qed jisħaq illi edukatur ġdid se jibda mis-somma ta' 36,000 euro bżieda ta' 10,000 euro assolutament mhuwiex minnu. L-MUT ppubblikaw estratt fejn spjegaw illi llum għallim ġdid għandu salarju ta' ftit aktar minn 25,500 euro b'allowance totali ta' 3,000 euro. Dan ifisser illi bil-proposta tal-Gvern lill-MUT edukatur ġdid se jkollu żieda ta' 3,000 euro. Daqstant l-MUT staqsiet fejn il-msemmija żieda ta' 10,000 euro u 36,000 euro li qed jgħidu li l-allima ġodda se jibdew bihom. U met jinsistu li sa ġimgħa ilu dan ċertament ma kienx dak il l-Gvern ta' Abela rid itihom. Apparti minn hekk huma appellawlu biex iż-żieda tkun għal kumplament tal-edukaturi sabiex kulħadd jieħu dak li jistħollu. F'intervent telefoniku fuq l-RTK ma' Andrew Azzopardi, President tal-MUT Marco Bonnici iddeskriva dak li qed jgħid il-Ministru Grima u l-Prim Ministru Robert Abela bħala invenzjonijiet. Aħna għandna il-figuri f'idejna. Mem lebda 10,000 żieda għal allim ġdid, mem lebda 36,000 euro għal allim ġdid. Dawn huma invenzjonijiet, ma jeżistux. Mela ttini proposta bil-miktub u tgħidli li hemm ċertu żieda għall allim għal ġodda. U f'daqqa waħda tmur tagħmel intervista u tispara figura li fettilek. Intant fuq is-sit online l-Union komplet turi dak il rrapportat il-Media Laburista kif inħat li l-Ministru Grima qal li l-ebda edukatur ma huwa se jiġi mġiel jew mitlub jagħmel sigħat addizzjonali. Fatti li għal darbohra l-MUT kontestat bil-qawwi u bil-fatti kif skont il-proposta tal-Gvern għallima tas-sekondarja u tal-middle school se jkunu obbligati għal 29 lezzjoni fil-ġimgħa. L-Union sostniet li l-proposta tal-Gvern hi illi biex għallim jiżdied fis-salarju irid iżid il-lezzjonijiet għal 29 minflok 24. Għall-assant l-MUT staqsit lill-Gvern xi tfisser il-kelma obliged u jekk din mhux żieda fis-sigħat. Jew jekk hux is-sigħat wara l-ħin tal-iskola. Dan fil-waqt li l-MUT insistit ukoll illi mhux vera illi l-Gvern qed jipproponi allowance tal-għalliema tal-kindergarten u l-LSIs imma lil-heads u l-assistant heads biss, dejjem skont estratt tal-proposta tal-Gvern tal-10 ta' Mejju. Ġi xi ħadd qed jikdeb hawnhekk. Jew int jew il-Ministru. Mhix vera. Ħa noħroġ il-fatti kollha biex ngħid li eżattament dik mhix vera. Dan fil-waqt illi appellaw sabiex ma jinjorawx l-arretrati li ilu jwiet u li sissa ma lissinx kelma dwarhom fil-waqt illi insistew ukoll sabiex iż-żieda tkun għal kulħadd. Ministru, issa rridu nħarsu lej il-kumplament. Issa mhux xi ħadd ġdid li daħal is-sallum ħajaqbet il-minilu 10 snin u 15 sena u 20 sena. Intant, f'intervent qasir ma' Andrew Azzopardi, il-Ministru Clifton Grima insista li dak li qed jgħid jinsab fuq il-mejda ta' taħdidiet u insinwa li Marco Bonnici qed jikdeb jew saħansitra qed jgħid nofs verità.